It-tlieta li għadda il-Gvern permezz tal-Ministru ippreżenta abbozz ta' liġi dwar il-koabitazzjoni. Waqt it-tnedija ta' dan l-abbozz, il-Ministru qal li koppji omosessuali mhumiex familji, xi ħaġa li għanqlet rabja kbira fost il-persuni omosessuali f'pajjiżna. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu għal dan l-abbozz, il-Mexxej Laburista mela ċara li l-Partit Laburista jemmen li żewġ persuni omosessuali huma familja wkoll. Għalina żewġ persuni rispettivament mill-orjentazzjoni sesswali tagħhom huma familja. Qal li d-dikjarazzjoni ta' tikkonferma l-omofobija istituzzjonalizzata tal-Gvern ta' Gonzi. Għalina, il-Gvern qed jistituzzjonalizza l-omofobija, hemmhekk hemm l-omofobija, billi jgħid li żewġ persuni tal-istess sess mhumiex familja. Xi ħaġa li aħna assolutament ma naqblux magħha. Joseph Muscat qal li l-Prim Ministru għandu qudiemu żewġ għażliet dwar dak li qal il-Ministru Prim Ministru allura għandu jekk jaqbel ma' din id-dikjarazzjoni, allura qed jgħidilna li l-policy tal-Gvern hija omofobika. Jew inkella jekk ma jaqbilx għandu jwiddeb lill-Ministru tiegħu stess. Il-Mexxej Laburista fakkar li l-omofobija ta' GonziPN kienet ħarġet matul id-diskussjoni dwar il-liġi tal-kera. Dakinhar fil-waqt li l-Oppożizzjoni proponiet li l-protezzjoni tkun estiża wkoll għal koppji tal-istess sess, il-Gvern kien oġġezzjona.